Nagħtu bidu għat-talba ta' sbieħ il-jum tas-sibt tat-tieni ġimgħa tal-Avvent. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-Mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Għax Alla kbiru il-Mulej, Sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qjan tal-art, tiegħu maqċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu, arkubtejna quddiem il-Mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mara tiegħu u n-nax tiegħu. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Għal 40 sena dont nismellu dan in-nisa lu jienet, qalbhom ħasra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Leħen qawwi qed jinstema' biex ikeċċi dlamijiet, ejja nwarbu t-tewdin fieraħ Kristu ġej f'daw l-ismewwiet. Tqum fuq tagħha ruħna mħedla, teħles mill-ġerħat ta' dnub. Ġaqet tiddi kewba ġdida, dalwaqt l-għadu jkun melub. Il-ħaruf mibgħut mill-loli, ġej jħolna minn kull dejn. Nitolbuk bl-fiq u l-biki, jagħti l-maħfra iħennu jgħin. Biex fit-tieni miġja tiegħu bl-art imwerra taħt rijleh ma narfuhx qis ħtijietna imma jressaqna btiba leh. Glorja l-Missier filori, rebħ lill-Liben kull tifħir, lill-Ispirtu kif jistħoqlu, issa u dejjem hekk isir. Amen. Inxandru fil-għodu t-tiba tiegħek Mulej u bil-lejl il-fedel ta' tiegħek. Tajjeb li nfaħru l-Mulej, li nagħnu lill-ismek inti l-għoli. Inxandru fil-għodu t-tiba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek, fuq l-10 kordi u fuq l-arpa u bid-daq taċ-ċetra. Għax int Mulej ferraħtni b'emilek, għal emili dejk jinnanni bil-ferħ. Kemm kbar Mulej l-emejjel tiegħek, kemm huma għolja ħsibijietek. Il-bniedem bla moħħ ma jarafhomx, u li blaħ ma jifhimhomx. Imqar jekk iħaddru bħal ħaxix il-ħżina, biwardu dawk kollha li jagħmlu l-ħażen, il-kollha jinqerdu għal dejjem, immint Mulej għal dejjem fil-għoli. Għax l-edewwa tiegħek Mulej, l-edewwa tiegħek jintilfu u jitferxu dawk kollha li jagħmlu l-ħażen. Imma li daqs gendus saħħaħtni, żejti fuq sawabt li fuqi. Għajnejja jaqgħu fuq l-edewwa tiegħi, widnejja jisimgħu bit-telfa tal-ħżina li qamu għalija. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċetru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-Mulej, iħaddru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Sa fix juħithom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura. Biex ixandru li ġustu il-Mulej blata tiegħi u ebda ma jinsab fih. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Inxandru fil-għodu t-tiba tiegħek Mulej u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Għarfu il-kobor ta' Alla tagħna. Għatu widen smewwiet ħanitkellem, ħatisma l-art il-kliem ta' fommi. ħajinżel tagħlimi bħax-xita u kliemi bħal qtar tan-nida.
bħal il-xiex fuq ir-raba jħaddar, bħal bexxa xita fuq il-ħxejjex. Jien isem il-mulej se nxandar, għarfu il-kobor ta' Alla tagħna. U il-blata tagħna perfett emilu, u ġusti triqatu kollha. Ta' kelmtu Alla u ma jqarraqx, u Alla ġust u sewwa. Ġibu ruhom ħażin miegħu, mhumiex iżjed uliedu, minħabba fl-għajb tagħhom kollu u tawiġ dan in-nisel. Mela hekk lill-mulej ta' fuqulu, ja poplu iblaħ u bla għaqal, mhux hu missierek li nislek li sawrek u għamlek poplu. Ftakar fil-jiem ta' dari, qis is-snin iż-żmien li gerbeb, staqsi l-missierek u jurik li xjuħtijek u jgħidulek. Meta Alla l-għoli tali l-ġnus artijietom u firet il-bnedmin minn xulxin, għata l-limiti tal-art lill-popli, skont lat tawli Alla. Imma sem il-mulej u l-poplu tiegħu, Ġakob il-wirt li messu. Fart imwarba mar isibu, f'deżert waħxi u bla nies, u qat madwaru u għalmu, u ħarsu bħal ħbub għajneh. Bħal malajkla il-bejt tat-tajjar u tisseqqer fuq il-friħ tagħha, hekk huwa il-ġwienaħ firex ħadu u refgħu fuqhom. Il-mulej waħdu kien il-mexxej tiegħu, ma kellux miegħu Alla barrani. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarfu il-kobor ta' Alla tagħna. Kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. Mulej sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Int qed is-sebħ tiegħek il fuq mis-smewwiet. Int li s-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Int li bnejt sur kontra l-edewwa biex iċċif ix-xejn l-għadu il-min iqum kontrik. Inħares lejn is-smewwiet emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li jint qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftaħar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Ftit inqas mill-Allat għamiltu, biż-żebħ u l-ġmiel żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk, għax taħt riġlejh qedtu. In-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Mulej sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. Għad toħroġ ferra mit-sok ta' ġessem, għad timbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-Ispirtu tal-mulej, l-Ispirtu tal-erf u d-den, l-Ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-Ispirtu tax-xjenza u tal-pjetà, u jimtela bl-Ispirtu tal-biża' tal-mulej. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej, u s-sebħ tiegħu ifeċ fuqek, jiddi il-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. Il-mulej jolli sinjal għal-ġnus u jiġbor l-imxerda ta' Izrael. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġi jżur u jifdi l-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi fomm il-profeti għad-disin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missierna li jatina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli
għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-loli żjara tax-xemx tila. Ħajdawa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej jolli sinjala għal-ġnus u jiġbor l-imxerda ta' Iżrael. Hu teleżis, il-feddej tagħna Ġesu Kristu ġej b'sebħ u seta' kbira. Nitolbuh bil-ġabra kollha u fiċ-ċokon tagħna nsejħulu u ngħidulu ejja mulej Ġesu. Ejja mulej, inta tiġi bil-glorja u l-qawwa tiegħek. Ħares lejn iċ-ċokon tagħna u għamel li jkun jistħoqilna d-dodi tiegħek. Inġejt ix-xandar il-bxara t-tajba tiegħek lill-bnedmin. Enna nxandru dejjem is-salvazzjoni tiegħek. Int l-imbierek u l-ħaj li jsaltan fuq kollox, imlina bil-ferħ fl-istennija tat-tama. Aħna imxenqa għal grazzja tal-miġja tiegħek, farraġna bid-don tiegħek innifsek li ta' Alla li int. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla li tista' kollox, warrab minn qlubna dlamijiet u dawwalhom bid-dawl tas-sebħ tiegħek, biex il-miġja ta' ibnek il-waħdini turi li aħna wliet id-dawl, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U teleżis l-om edin offri l-Quddisa għar-Ruħ Giuseppe Muscat. U jew nitħejjew għal din l-għama Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija billi nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int islim tagħna, mulej ħnina. Int il-ħaruf tal-Għid tagħna, Kristu ħnina. Int il-ħajja tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, warrab miqlubna dlamijiet u dawalhom bid-dija tas-sebħ tiegħek biex il-miġja ta' ibnek il-waħdini tunri li jaħna u li tiddawl b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ben Sirak. F'dak iż-żmien qam qisu nar Elija il-profeta u kemmtu kienet taqbad bħal ħoġġiġa u ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom fil-qatt. B'kelmet il-mulej għala ismawiet u 3 darbiet niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija f'eġubijietek u min jista' jiftaħar daqshekk? Kont meħud f'rifnu tan-nar, f'karru biż-żwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret għada b'Alla qabel ma jħeġġeġ biex iddawwar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem tribujiet Ġakob. Imberkin dawk li jarawk u dawk li raqdu fl-imħabba għażgur li aħna wkoll ikollna l-ħajja. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Orraj ta' Izrael, għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini, għajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħassalvana, ngħidu. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Erġa' ejja, Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u wara, u żur id-dinja il-din id-dilja, ħsieb dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li jien kabbart għalik, ngħidu. Ħatkun idek fuq il-bniedem tal-lemintek, fuq il-bniedem li jien saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna il-ħajja u aħna nsejħu ismek, ngħidu. Reġġana li konna Alla tal-eżerċti, inqumu bil-wifqa. Alleluja. Ħejju it-triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu, il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien nieżel fuq il-muntanja, id-dixxiepli staqsew: Mela kif jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija? U weġibhom: Elija jiġi iva u jerġa' qiegħed f'kollox postu. Imma ngħidilkom, Elija ġa ġie u huma baqgħu ma rfux, imma ġiebu ruħhom miegħu kif oġobhom. Hekk ukoll bin il-bniedem għandu isofri minnhom. Imbagħad id-dixxiepli fehmu li hu kien qed jgħidilhom għal Ġwanni il-Battista. Il-kelma tal-mulej.
Ek f'din il-mixja tal-avvent li qegħdin nagħmlu, ek Ġesu illum kompli qed jurina permezz tal-Vanġelu tal-lum anke tal-bieraħ u anke ta' qabel li xi kultant Alla ikun fostna, Ġesu jkun qiegħed jaħdem fil-ħajja tagħna u aħna ma nindunawx bih. Ġesu mhux biss ikun jaħdem, ikun hemm preżenti, nistgħu niltaqgħu miegħu u forsi nkunu aljenati. Kif jiġri dan? Jiġri dan għax ma jkollniex nistgħu ngħidu l-mezzi. Il-qalb tagħna ma tkunx tħabbat ma' Alla. U jekk aħna nkunu mħassbin fuq ċertu affarijiet u l-qalb tagħna dejjem tkun preokkupata, ftit nistgħu nindunaw b'dan Alla li jkun għaddej mill-ħajja tagħna. Kif kien jgħid Sant Wistin, nibża minn Alla għaddej. Kemm il-darba semmejna hemm ħafna modi kif dan Alla jista' jgħaddi fil-ħajja tagħna. Fil-ħajja tagħna sempliċi ta' kuljum. Tibda mill-lum stess. Indunajna li qegħdin fi knisja. Hekk ngħid għalija ħafna drabi niġu għaw, forsi min jiftaħ il-knisja min jgħin, nidħlu, nisemgħu l-quddiesa u jista' ma tkunx laqgħa ma' Ġesu. Hemm min jagħmilha bidrawwa x'hekk dara minn dak inżejr ħaġa sabiħa, drawwa sabiħa. Imma l-vera laqgħa ma' Ġesu qiegħda ssir u jekk mhix issir għaliex minħabba l-istess drawwa, din kienet nistgħu ngħidu d-diffikultà tan-nies ta' żmien Ġesu. Kienu poplu nistgħu ngħidu li r-reliġjon kienet integrata mal-kultura tagħhom. Il-preċetti u l-liġijiet kienu jsawru l-ħajja ta' kuljum. Kellhom regoli għal kollox. Ta' x'tagħmel qabel l-ikel, ta' x'tagħmel wara l-ikel, ta' kif taħsel idejk, ta' kif taħsel saqajk, ta' kif tilqa' lil min u barrani. Kienu kollha affarijiet sbieħ. Però daw l-istess drawwiet imbagħad ħonqu lill-istess spiritu. U jisu l-iskop flok ir-relazzjoni mal-Alla kien sar li jobdu ċerta regoli, li jżommu ċerta tradizzjonijiet. U daw l-istess tradizzjonijiet li kienu intiżi biex jilqgħu lill-Messija biex jindunaw ir-rieda ta' Alla fil-ħajja tagħhom, l-istess strutturi li ħolqu imbagħad waslu biex ma ndunawx il-Ġesu meta ġie. U l-istess jista' jiġri fil-ħajja tagħna. Fil-ħajja tagħna kemm bħala individwi, kemm bħala knisja, kemm bħala soċjetà li aħna insara u niftaħru l aħna nsara, li mbagħad xi kultant ma nindunawx bir-rieda t'Alla u nagħmlu affarijiet oħrajn, affarijiet li huma l-bogħod mill-istess rieda t'Alla. Inżommu tradizzjoni, però ninsew lil Alla kif ġieli jgħidu hekk anke l-Amerika, putting Christ back in Christmas. Qegħdin niċċelebraw il-miliet u qegħdin nippreparaw għalih u ninsew l-istess Ġesu. Ejjew nitolbu l-Mulej, inkomplu nitolbuh biex b'mod speċjali din is-sena li forsi ser ikollna ċans niċċelebraw il-miliet aktar fil-kwiet, ma ninħlewx fl-affarijiet li mhumiex essenzjali, imma mmorru lura għall-essenzjali. Immorru lura biex il-miliet verament ikun laqa ma' Ġesu. Laqa ma' Ġesu bambin, laqa ma' Ġesu fil-ħajja tagħna bitħejjija laqa miegħu fis-sema. Fiskiet nitolbu fuq dan. U s-sanumu bil-wifqa u resqu talbna il-missirna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Papa, għall-isqifijiet, għas-saċerdoti. Għamel Mulej li l-Knisja tkompli dejjem ix-xandar lilek mingħajr mistħija. Nitolbu għalina l-koll biex fil-ħajja tagħna fil-familji fuq ix-xogħol ma nibżgħu qatt inkunu xhieda tiegħek. Nitolbu
Resqulek missier ħanin ukoll il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju. Ejnhom biex f'dan is-santwarju jiltaqgħu miegħek. Nitolbu. Resqulek missier ħanin ukoll dawk kollha qed isegwuna permezz tal-mezzi soċjali. Kun magħhom inti, kun id-dawl u l-ferħ tal-ħajja tagħhom. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Talbuti bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. ċuwa tifħir glorja ta' ismu, aħtiġi tanta u knisja mqazza kollha tiegħu. Talbuk mulej li ma nolqsu qatt infaħruk bil-qima ta' dan is-sagrifiċċju li bih iġġeddet il-misteru qaddis li int waqqaft u b'qawwa kbira sseħħ salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dier il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edam. Qaddis, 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 mli Alla tal-eżerċti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Inti lajn tqaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej
نستناك سما تيجي في الجلوريا. عليك احنا ونعملوا دعم تفكيرة الموت والأومين تا سيدنا جيسو كريستو. نفرو لك مولي الهوبس الحية والكاج السالفاسيوني. ونردو لك حيرة شوجبك تلقانا ونقديمك بيش نقدو. ومش كنتانا نطلبو للسبيرتو السانتو يقعدنا في جسم واحد. لينا نهدو سام الجسم والدم تا كريستو. افتكر مولاي في الكنيسياتية كمشردة مع الدنيا كلها. واتاف المحبة في المكان مع البابا فرانجيسكو لس افتانا انطون ومع المينستري تياك كلها. افتكروا كل فوتنا لرقدوا بالتامة الأومين. افتكر في جوزيف موسكات. افتكر في الميتين كلها. دخلهم قدامك في الدولة السابق تياك. هن لينا الكل نطلبوك. عاطرينا وكل الويرت الحية تديا. فليمكن مالفيش لمقاتسا أمالا ماريا زوجة جوزيبي الأبوستلي والقديسين كلها ليشفي الببرياتيك سام البدو تا الدنيا. عمل لي معهم انفهروك ونسبحوك بجسو كريستو ابنك. بكريستو مع كريستو وفي كريستو يناتلي لك على مسيلة تستا كلش فليمكن مع السبيرتو سانتو كل جهو جلوريا على ديم تا ديم. إمشيها من الاستسبيرتو لمشى للجسو ايو نطلبوا الطلبة ليستاذ سالمنا. مسيرنا لينتي في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون تريتين كيف السماء اجدا في الارض. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم. احفرنا ذنوبيتنا فلما نحفروا المنو حاتي علينا. لا تدخلنيش في التجريب إذا أهلسنا من الدني. أهلسنا يطلبوك مولاي من كل دهني. أتينا في التيبة والهنينة تياك الباش في زميننا باش نكونوا هيلسا دايما مدروب ومحارسة من كل انكويد. احنا ونستناو ونتمعو إلينا والميجد السلفاتور تاعنا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستلي تياك نهلي لكم سليم نتيكم سليم تياك. لا تحارس لين ذنوبيتنا إذا هارس لين الفيدي تاع الكنيسيا تياك. عطيها سليم ولا دالي انترت فيها انت تعيش بالسلطان على ديم تا ديم. الباچي تاع المولاي تكون ديم معكم. اعطوا الباچي للشرشين. حروف تعلم. دانو والحروف تعلم. دانو اللي ينحي ذنوبيت تا الدنيا. هن ينداو كريوما مستيدنا على الكلا تا الحروف. الجسم تا كريستو.
nitolbu. Nitolbu mulej ħnina tiegħek biex f'dej l-għajnuna qaddisa li ħadna neħsu meħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.